السنة 2011 الأول تمي مليون تانيس مجبورة في روما. البابا بنيديتو 16 يدكيارا راجر بولاك بالا بياتو أوغستيني كاردينالي سفاليني I cari nostri pro-romana diocesi. Beato li tilef il-familja kolla f'żożitu. U ma qatax qalbu. Trabba taħt l-oppressjoni nazista ta' Hitler. U ma beżax. Ippruva traznu it-tmexxija komunista. U ma ċediex. Għax qatt ma ddejjaq jgħid dak kollu li kellu jgħid. Bil-diskorsi tiegħu u bl-affarijiet li jagħmel irnexxielu jibdel l-istorja tad-dinja. U sar papa. Ma nqisux bħala papa komuni jiena. L-ewwel papa Pollak. Ħass li għandu jiffirma mhux biss bħala papa, imma bħala papa Pollak. Bidil ħaġa baqgħet fih. L-ewwel papa li dar id-dinja. Kien bniedem attiv ħafna. Kemm mod fiżiku kien isifer ħafna kif ukoll mod mentali, jiġifieri kien jikteb enċikliki u jipprepara d-diskorsi tiegħu. U l-ewwel papa li żar il-Gżejjer Maltin. Għalina, issa nafxi ġifiri biprofa il-fidi kbira li għandu il-poplu ta' Malta. Papa Giovanni Paolo II. Is-sena 1978. Il-famuża sena ta' tliet papijiet. Iva, matul din is-sena, id-dinja Kattolika kellha tliet papijiet differenti. Kollox beda f'Awwissu ta' dik is-sena. Bil-mewt tal-Papa Pawlu VI. Pawlu VI kien mobbi ħafna bit-tbatijiet personali, bit-toqol tal-kriżi fid-dinja stess, fl-aħħar u anke fl-Italja stess. L-Italja kienu żminijiet iebsa ħafna. Kien żmien meta t-terrorizmu kissell l-Italja. Il-pajjiż ix-xukkjat bil-qtil ta' Aldo Moro, eks Prim Ministru u ħabib personali tal-Papa. Qtil li sar ftit xhur qabel minn idejn il-grupp terroristiku Brigate Rosse. Pawlu VI jmut f'Awwissu wara 15-il sena imexxi l-Knisja Kattolika. F'dan is-sajf, fil-Vatikan kien hemm tifel li llum ukoll nafuh. Awgusto Kardinali. Kont wet minn dawk l-abbatini li tilgħu il-Vatikan. Dejjem intażlu abbati minn kull parroċċa, jien kont fil-parroċċa Maduna tal-Lourdes sar ħaġ ġdid. Għamilt l-eżami insomma u għaddejt u tlajt il-Vatikan, għamlu xahar nofs hemmhekk. Nassistu l-kardinali, l-isfijiet, daw kolla li ġu il-Vatikan, insomma, esperienza sabiħa. Ġimatej wara li wasalna, il-Papa Pawlu VI miet ħesrim, miet. Allora, kena l-esperienza li nattendu għal-funeral ta' Papa, li s-soltu mdori narawa fuq television, li jarari u koll. Niftakar kienu ibbalzmaw il-ġisem tiegħu dawn nis. Kju ta' nies enormi jiduru b'gwardi Svizzeri miegħu hekk konna morna rajni aħna wkoll. Bis-saħħa tal-mewt tiegħu bdew jiltaqgħu il-kardinali kollha mid-dinja kollha u ċuħ ġodda ma nafuhomx u bdew jippreparaw għall-konklavi dik il-laqgħa li ssir biex jeleġġu l-papa ġdid. Konklavi ġifieri e proprju maluqin imsakrin taħt iċ-ċavetta. Isiru talb, isir talb speċjali, mbagħad jiġu imsejħin biex jagħtu l-ewwel vot, huma hemm anke rit speċjali tal-vot, ġifieri il-voti jiktbu l-isem ta' min jixtiequ jsir papa
fuq karta li titpoġġa fuq patena li tkun li nużaw anki għall-quddisa u mbagħad bl-istess patena jpoġġuha fil-kaġġa. Wara kull votazzjoni il-voti jinħarqu. Jinħarqu biex titla' daħna minn ċumnija li hija l-unika komunikazzjoni ma' barra. F'każ li ma jkunx inħatar papa, mal-voti fid-dar tiżdied kimika apposta biex id-daħna fiċ-ċumnija titla sewda. Dan hu l-unika sinjal li għadu ma nħatarx papa. Jekk il-votazzjoni tkun ħatret papa, il-voti jinħarqu bla kimika biex id-daħna bajda turi lid-dinja l-instab papa ġdid. Fawissu 1978, il-kardinal Karol Wojtyla jieħu sehem fil-konklavi. Diġà wara il-mewt ta' Pawlu VI kien hemm xi voti li intefgħu favur il-kardinal Wojtyła ta' Krakowja l-Polonja, imma dakinhar fawissu tal-1978 sar papa Giovanni Pawlu l-ewwel. Niftaħar konna miġborin fil-pjazza bħal eluf ta' nies oħra u fl-aħħar tfaċċa id-duħħan abjad li jirriklamet il-papa ġdid. Abemus papa nfetaħ il-kanċell, esperjenza li nadi. U niftaħar kien tela il-kardinal Albino Luciani. Il-kardinal Albino Luciani jażel l-isem ta' Ġwan Pawlu l-ewwel. U jieġi dan il-papa bit-bissima tantu hekk li anke fl-arma tiegħu kien hemm l-Iljun ta' Venezia u Monsignor Haim li għamillu d-disin ta' din l-arma tiegħu għamillu l-Iljun jitbissem għaliex kien magħrufa d-bissima tiegħu. Bħala grupp ta' Batini niftaħar me kien qed joħsibna Don Alwiċ kien irranġalna biex immorru niltaqgħu mal-papa fis-sala tal-udjenzi. Bħala grupp hekk inġbarna minn kien ħaħsibna il-papa fin-nofs u jien kont wieħed minnhom ovvjament bil-faxxa tal-abbatin il-ħomor għad għandi tal-lum u għadna ritratti mal-papa. Imma dan ir-ritratt mhux l-unika esperjenza ta' Awgusto fil-Vatikan. Hemmhekk kull abbati kien ikollu responsabilità ta' xogħlijiet differenti. Waħda minnhom kienet tkun li titmur fil-Kannierja, jiġi San Pietrin jgħidulu huwa sagristan ta' San Pietru tal-Vatikan. Jiġi miegħek da, jiftaħlek il-kanċelli fejn hemm il-papiet mitfunin fil-kannierja u inti tixellhom ix-xemad forsi tirranġa xi fjuri li waqgħu għax hemmhekk jiġu n-nies jarawhom biex ikunu preżentabbli. Jiena minn għalija se joqgħod miegħi ta' San Pietrin, imma dakul ma' milli fetaħ li l-ewwel kanċell tan il-mass xwiefet u beda jfhem li l-imkanċelli u tista' timmaġina għandek tifel ta' 10 snin 11 sena qed tiftaħ kull qabar daqsix kull papa qiegħek jiġifieri. Ewwerwer kont, sa kemm dort id-dawra jiġri naħseb kont l-iktar wieħed fast fil-Guinness Book of Records li xelt ix-xemma tal-qbura tal-papier. Giovanni Pawlu l-ewwel kien papa li ftiġranet sera qalb id-dinja bit-bissima tiegħu. Bl-umiltà tiegħu. Kien papa li ma jżomx distanza min-nies, lanqas fil-lingwaġġ tiegħu. U rid bidliet kbar biex iżomm lill-Knisja ġurnata ma' żminijiet. Iżda dawn il-bidliet ma laħaqx għamilhom. U xi ġimgħatejn wara li konna u Malta jien qed nisma' Retifusion dak iż-żmien u qed nisimgħu jgħid miet il-papa. Miet il-papa għadna kemm naraw ħtiela ġimgħatejn ilu. Wara biss 33 jum, bla mistenni, Papa Luciani jmut ukoll. Id-dinja ma stenniex li dan il-papat ikun daqshekk qasir. Din ħaġa ovvjament kienet xogħol kbir għal kulħadd. Għaliex il-Papa aħna Piju 12, Ġwanni 23, Pawlu 6, konna mdorrijin naraw l-agonija tagħhom, naraw, nisemgħu dwarha, nitolbu għalihom. Dan il-Papa telaq mingħajr ma sellem il-ħadd. Autopsja ma saritx. U dan aktar anqal suspetti u misteri dwar il-mewt ħessrem ta' dan il-Papa. Ma ebda Papa qatt ma saritlu autopsja. Kienet mewt imdawra bil-kontroversja. Mewt iżda li minħabba fiha kellhom jerġgħu jsiru konklavi ġodda. Il-kardinal Pollak Karol Wojtyła jattendi dawn il-konklavi wkoll. Kien hemm il-kardinali Ġermaniżi li ppuntaw ħafna, li sostnew ħafna
il-kandidatura tal-kardinal ta' Krakovja Karol Wojtyła u fl-aħħar ippersuadew l-sħabhom biex jivvutaw li. Abemus Papam! Jitħejjew minn qabel tliet il-biesi differenti, isin differenti, biex il-dak li jkun laħaq papa jkun jista' jilbes il-libsa u joħroġ fil-gallerija biex jisellem lill-pubbliku preżenti. Sancte Romane Ecclesiae Kardinalem Wojtyła. In-nies preżenti nħassdu. Ma kienux qed jistennew papa mhux Taljan. Il-kunjom Wojtyła għajjem sensazzjoni għaliex uħud fil-platta bdejdu Afrikanu, ma kien Afrikan xej, ma kienu xjafu xinu dal-kunjom, mbagħad jiskopru li kien il-kardinal Arċisqof ta' Krakovja. Meta laħaq kellu 58 sena, kien it-tieni li żar papa li qattela fuq it-tron ta' San Pietru. U kien barra 450 sena ta' papiet taljani. Anche non so se potrei bene spiegarmi nella vostra, la nostra lingua italiana, se mi sbaglio. Se mi sbaglio mi corrigerete. Hawnhekk naraw li l-Papa waqt il-possess jilqa lill-Kardinal Wyszyński il-Primat ta' pajjiżu, il-Polonja. Kif ukoll il-Kardinal Ratzinger li sar Papa warajh, 26 sena wara. Non abbiate paura, aprite, anzi spalancate le porte a Cristo. Tibżowx tiftu berraħ il-qalbkom għal Kristu, kienet jireferi għal-ħajt ta' Berlin, għal-ħajt tal-ħadit, għall-Lajn Kertin, għal-tant ostruzzjonizmu li kienem, għal-libertà reliġjuża, għal-libertà tal-bniedem. U kien dejjem favur il-libertà tal-bniedem, id-drittijiet tal-bniedem, għax u fehem mit-traġedja tan-Nażiżmu. Traġedja tal-komunizmu li fejn inti tkisser il-bniedem allura wkoll qed tkisser ix-xbija ta' Alla. Imma minnu dan il-bniedem li minn pajjiż il-bozz spiċċa papa. Karol Wojtyła kien it-tielet wild ta' familja li kienet toqgħod f'Belġika jkna jisimha Wadowica ġewwa l-Polonja. Wild tal-familja ta' koppja li l-missier kien jismu wkoll Karol. U l-om kien jisima Emilia. L-ewwel wild tagħhom kienet tifla jisima Olga li mietet feta żgħira ħafna, u t-tieni wild tagħhom kien Edmond li meta kiber laħaq tabib. It-tielet wild kien Karol li jissemma bħal missier. Il-missier kien fizzjal fl-armata Pollakka. Din il-familja kienet fil-bidu tagħha kienet toqgħod viċin tal-Knisja ta' Wadowica. Lekk Karol sa minn età tenera ta' tfulija kien diġà mitħla tal-Knisja, kien jgħin fil-quddies, jiġifieri kien abbati. Il-ħajja ta' Karol ma kienitx il-Knisja biss. Kienet l-għaxqa tiegħu mur jilgħab il-futbol ma' tfal sħabu, dejjem fil-pożizzjoni ta' goalkeeper. Meta kellu 8 snin, Karol tilef lill-ommu u donnu il-minġel tal-mewt ma kienx kontent. 3 snin wara biss miet ukoll it-tieni wild tal-istess familja, Edmond, li kien sada żmien kien laħaq tabib. Għalhekk il-familja Wojtyła baqgħet biss il-missier u l-aħħar wild liben, ġifieri Karol. Karol jikber u jsir żagħżugħ. Jisir mitħla tat-teatru. Jibda jikteb il-poezija u drama u jirreċta wkoll.
Fl-1939 nafu x'ġara fil-Polonja kif il-Ġermanja ta' Hitler Nazzista invadiet il-Polonja u tadbidu għat-Tieni Gwerra Dinija, konflitt mondjali li dam itawwal madwar 6 snin. Il-Polonja spiċċat ħażin f'din l-invażjoni fi żmien ftit jiem il-Ġermanja rnexxilha tieħodha. U għalhekk il-poplu Pollak minn poplu liberu spiċċa poplu oppress. U effettwat lill-ħajja ta' dawk tal-Pollakki li kienu jgħixu fiha fosthom il-ħajja ta' Karol Wojtyła. U hum issieru kienu marru fi Krakovja jgħixu hemmhekk fejn meta beda jikber biex jevita li jiġi deportat, għax ħafna nies kienu jiġu deportati. Mar jaħdem f'barriera tal-ġebel, kisser il-ġebel kien xogħol ibes ħafna, xogħol li mhux kulħadd kien kapaċi jagħmlu, immaġina naqra ta' żagħżugħ fl-età tenera tiegħu. Meta kellu madwar 20 sena, kellu daqqa ta' ħart oħra fil-familja tiegħu fejn missieru taħattak tal-qalb u mitħessrem. U dan il-bniedem Karol Wojtyła spiċċa fid-dinja waħdu, il-familja tiegħu kollha kienet mietet. Iva, fl-ewwel 20 sena ta' ħajtu, Karol Wojtyła jitlef lil kulħadd u jispiċċa waħdu. Wara l-mewt ta' missieru, Karol tiġih il-vokazzjoni li jsir qassis. Ftit żmien naraw li apparti l-istudji tiegħu beda wkoll jistudja l-saċerdot. U mħabba s-situazzjoni li kienet fil-gwerra, kellhom jistudjaw saċerdoti li kienet jistudjaw, kellhom jistudjaw bil-moħbi. Nafu li jumbat fl-1945 il-Ġermanja ta' Hitler krollat. U il-Polonja ġiet meħlusa mir-Russi. Però għal-poplu Pollak l-inkwiet ma kienx għadda. Kif jgħid il-Malti minn ġottaġen spiċċaw ġonnarda għax wara li il-Ġermaniżi telqu mill-Polonja, l-Polonja baqgħet taħt idejn ir-Russi u inbidlet fis-Stat Komunista. Nies is-saċerdot fl-ewwel ta' Novembru tal-1946 għallew il-quddisa tiegħu kien hemm u qassis ieħor biss. Dik il-prima messa tiegħu. Il-komunisti kienu jagħtu żewġ permessi għas-safar kull sena lill-isqof ta' Krakovja u qallu jien għandi permess inti trid taċċettaha għax għandi dan se skadili dal-passaport titmurruma biex tistudja għax induna l-isqof tiegħu li dan Karol Charles Wojtyła kien bniedem jippromettu u rridu jmur jistudja Roma. Mar jistudja antid-Dominikani ġab dottorat ukoll u ritorna l-Polonja fej beda jgħallem l-seminaristi. Lura fil-Polonja, dun Karol isir popolari ħafna maż-żgħażagħ. Saċerdot popolari maż-żgħażagħ f'pajjiż li ma jemminx li Alla jeżisti. Karol jinħatar isqof fl-1958 u aktar tard tarċisqof ta' Krakovja. 1967, Papa Pawlu VI jaħtal lil Karol Wojtyła kardinal. Matul iż-żmien li kien kardinal kien ipparteċipa fil-Konċilju Vatikan it-tieni fejn fost l-oħran kienu ttieħdu deċiżjonijiet kbar fuq il-futur tal-Knisja. U rajdu li fil-futur tal-Knisja kellu jgħaddi 26 sena minnhom imexxija. Un uomo venuto da molto lontano. Esattamente għamel 9665 ġurnata Papa. Minnhom għamel daqsentej u nofs barra mill-Vatikan. Għax kemm dan Papa, Ġwan Pawlu t-tieni żar 129 pajjiż. Kien għamel talba biex imur iżur pajjiżu għar twelidu l-Polonja. U kellu ħafna bsatem fir-roti. Iżda fl-aħħar seħħ kif xtaq il-poplu. Il-poplu Pollak laqgħu bidejh miftuħa. Laqgħu bil-miljuni. Fil-Polonja bdew jitwaqfu anke movimenti li bdew jaħdmu għal-ħelsien tal-poplu.
Papa Ġwan Pawlu ma kien strumentali biss għal-waqgħa tal-komuniżmu f'pajjiżu, iżda anke f'pajjiżi oħrajn, wieħed wara l-ieħor. Il-movement kien bħall-katina, ħolqa wara oħra u bil-mod il-mod bdejna naraw pajjiżi komunisti jaqgħu wieħed wara l-ieħor. Il-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni ma kienx politiku, ma kienx leader politiku, kien leader religjuż, kien il-Papa. Imma il-Papa jitkellem fuq l-attualità, fuq dak li qed jiġri fid-dinja llum. Kien hemm każ fil-Polonja fejn kienet qed tinbena bel ġdida mill-gvern komunista tal-Polonja, fejn din il-belt kienet pjanata li ma jkunx fiha il-preżenza tagħha, ma jkunx hemm knisja. Dan ġara fil-belt imsejħa Nowa Huta, li bil-Malti tfisser raħa l-ġdid. Kerol Wojtyla kien imur personalment isegwi l-bini tal-Knisja. U ma' żmien l-awtoritajiet komunisti kellhom iċedu u l-Knisja nfetħet. Affarijiet li ma kienux joġbuh kien jgħidhom fil-pubbliku u jgħidhom bil-qawwa. Huwa ma ddeja xejn joħroġ li tal-ħbiberija lir-reliġjonijiet oħrajn. Użar postijiet imqazza tal-reliġjonijiet differenti. Fuq kollox, resaq u lejn in-nies. Qisu ħuna stess. Isu missirna. Pace nostre, pie sinceri, santi ricetur, noven tu. Ma dawn it-tifkiriet, aħna l-Maltin żgur ma ninsewx meta sar pajjiżna. Fiat voluntas tua. Iżda dwar dan nitkellmu dal-waqt. Dal-waqt nitkellmu wkoll dwar l-attentat fuq ħajtu, u d-din folla nies. Iżda qabel nifqu. Ejjew niltaqgħu ma' din il-mara. Din Monika Caruana. Mara li ntaqgħet mal-Papa ħafna drabi. Hu r-raġel tiegħi ilu jaħdem miegħu ħafna l-ħafna żmien, sakemm miet. Kien jaħdem ħafna viċin tiegħu. Allura meta kienu jkunu jafu li aħna sa nitilgħu jien ir-raġel sa mmorru jew bit-tfal, ovvjament kienu jistidnuna biex jekk nixtiequ niltaqgħu miegħu. Aħna ma konniex nirrifjutaw mhux hekk. U kellna diversi okkażjonijiet u diversi drabi li ltqajna miegħu ġifieri sija minn meta kien għadu żgħir u kelli tfal żgħar. U mbagħad anke meta bda jikber, allura qisna bdejna nseguh fl-istadju tal-ħajja tiegħu. Il-biografija tal-Papa Ġwan Pawlu t-tieni tkompli dal-waqt. Ruma, 1981, fit 13 ta' Mejju, jum il-Madonna ta' Fatima. Papa Ġwan Pawlu II jippjana li jintaqa' man-nies fi Pjazza San Pietru. Il-terrorista Mehmet Ali Aċka jkollu pjan differenti. Attentat taqtil fuq il-Papa. Waqt id-dawra tal-Papa fuq il-Pop Mobile, in-nies iċaħ xpulu. Iżdaqqit minnhom. Tipponta pistola leħ u tisparalu diversi drabi. Kien laqtu fidejħi tnej, ġifri jidu l-leminija u jidu xellugija u laqtu anka fżaq u fimsaq. Il-Papa jitlef ħafna dem u sillu operazzjoni ta' kważi 6 sigħat. Il-Pulizija Taljana tarresta lil Mehmet Ali Aċka. Iħawwad fil-klim dwar min se taqabdu jagħmel l-attentat taqtil u jeħel omru l-ħabs. 22 ġurnata wara l-attentat, il-Papa joħroġ mill-isptar. Iżda l-akbar ġrajja minn dawn kollha, il-maħfra. 1983, Ġwan Pawlu t-tieni iżul lill-Ali Aċka fil-ħabs. Il-viżjoni ta' meta ma riżuru. Edha sabiħa tant, meta qed iqerra għandu, niżel tbaxxa, jisimgħu lill-Ali Aċka. Waħda mill-momenti l-iżjed sinifikattivi tal-pontifikat tal-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni hija propju din il-laqgħa ta' rikonċiljazzjoni u ta' maħfra li kellu ma' Ali Aċka mal-persuna li riedet tisparalu biex toqtlu. Il-Papa, għal grazzja tagħha, irkupra din dan l-attentat li sar fuqu biskop li ħamel iktar tajjeb.
u il-ħażin terbaħlu billi tagħmel iktar tajjeb u dak li jkun għamel miegħek mhux tpattijilu iżda tajlu ma ġara xejn, naħfirlek, għax il-ħażin ikun irid jissodisfa ruħu meta inti terġa' tirribatti lura u ttieħ il-ħażin lura. Evidentement, it-13 ta' Mejju Fatima, il-fatt li dana kien killer professjonali min iprova jew kien imqabbad jisparalu, u dan ħelisa, u ma kienx waslet is-sija tiegħu, imma stess ta' biex ngħidu hekk ta' interpretazzjoni ta' dak li ġralu bħala sinjal tal-providenza li hu kellu jkompli fil-Ministeru tiegħu, fil-missjoni tiegħu, sinjal tal-protezzjoni ta' Sittna Marija, b'mod speċjali taħt it-titlu ta' Fatima, imma anke wkoll sinjal li isma' hemm xi ħadd ieħor jikkontrolla l-istorja. Dakinhar kien hemm qid li sparatlu u qid l-oħra li salvatu. Il-Papa kien devot kbir, kbir immens tal-Madonna, f'ħafna f'ħafna okkażjonijiet kien isemmiha u baqa' jgħid illi ieħel situ, li ieħel situ l-Madonna. U kien iħeġġeġ ħafna għal-Rosarju. Hawnhekk narah meta ltaqa' ma' Luċija, waħda mit-tfar li derri tilhom il-Madonna f'Fatima. Anka l-istemma tal-arma tal-Papa ukoll rid lemme li tfisser Marija għal-Madonna. Kif jagħmel man-nies li jżuruh, lill-Monika u l-familja tagħha, il-Papa xtaqhom jaraw il-preżenza ta' Marija fil-ġonna tal-Vatikan. Konna maħur raġel u qallu ħudhom għajdilhom jihduhom jħajdawruhom il-Ġardini Vatikani qallhom. Qalli u morru ta' morru warawa il-grotta tal-Urt illa lix fil-Ġardini Vatikani hemm replika jidhirlek Minister Żball kienu rregalawilu, kien tajilu xi ħadd. Hemm replika tal-grotta tal-Urt u kien jinżel kuljum jippassiġġja u jieqaf jgħid ir-Rosarju hemmhekk. 1990, fil-25 ta' Mejju, Papa Ġwan Pawlu t-tieni ikun l-ewwel Papa li jżur pajjiżna. U l-ewwel ħaġa l-għamel kif niżel f'pajjiżna niżel ibus l-art. Kienet xi ħaġa waħda mill-simboli tiegħu mill-affarijiet li għamel kif imur jżur pajjiż, meta kienet għadha ttieħ saħħtu ovvjament, u dik kienet turi wkoll turija ta' qima kbira lil dak il-pajjiż li qed iżur. Iż-żjara ta' Ġwanni Pawlu t-tieni fostna l-ewwel waħda li jagħmel kienet straordinarja, kienet sensazzjoni sabiħa ta' rikonċiljazzjoni nazzjonali. L-atmosfera li għexna kienet atmosfera ta' ferħ, ta' festa, imma anke atmosfera li ma ninsewat. Il-Papa jżur ukoll il-gżira ta' Għawdex. U jqaddes fil-pjazza ta' quddiem is-Santwarju ta' Pin. Fuq il-baħar, il-Papa jżur ukoll il-gżejjer fejn jingħad l-inkalja il-ġifen ta' San Pawl. U jsegwi tqejjid ta' statwa ta' Kristu f'qih il-baħar. Tiqpa' żgur immarkata bħala waħda mill-isbaħ attivitajiet id-daħla tiegħu fil-Port il-Kbir, il-mod kif il-Port il-Kbir kien imżejjen u n-nies li marru biex jaraw il-Papa dieħel fil-Port il-Kbir, il-folol fuq is-swar, il-folol fuq il-bċejjeċ tal-baħar li daħlu miegħu. Ħafna żgur jiftakru laqgħa kbira li taw iż-żgħażagħ ftaqar. Meta kien żgħir jingħad li kien jippreferi jilab ta' Cole Gieber, immaġina anke għax kellu persuna kbira allura dikatejn anke biex tkopri parti sew mill-lasti naħseb mill-gold. Imma hemm dik ix-xena sabiħa meta hu ftaqali jinawgura dik il-logħba bil-ballun u juri hemmhekk li hemm viċinanza kbira anke maż-żgħażagħ. Iż-żjara tintemp quddiesa fuq il-fosos tal-Furjan.
L-entuzjazmu li wara l-poplu kienet xi ħaġa li kommovit lill-Papa nnifsu. Tantu hekk li kien qal f'wieħed mid-diskorsi tiegħu għal il-Maltin għandhom post speċjali fil-Knisja Kattolika. Kull min għex dawn il-mumenti fadallu ħafna tifkiriet żbieħ. Norman D'Amato iżda jiftakar dik iż-żjara b'mod differenti. Norman kien il-bdot li tajja l-ajruplan bil-Papa lura lejn Ruma. Normalment kienu l-Alitalia jihduħ fi għandu jmur u il-kumpanija tal-ajru ta' fej jmur jekk toffri ġifieri kienu iwaslu lura. U l-Ermol toffriet li itwaslu lura lejn Ruma dak iż-żmien. Konna nafu li ħajkun hemm għajnejn id-dinja qed jaħarsu lejn Malta u qed jaraw x'qed jiġri, etc. Kellna kollox doppju, għajmin kellna żewġ ajruplani lesti biex joperaw dik it-titjira, kemm minħabba sigurta u kemm minħabba mekk kun hemm xi problema teknika, ovvjament ma nixtiequx niddulejgħu it-titjira biex noperaw fil-ħin. Kien għajjien at the end of these 3 days, ovvjament jirifieri. U qabel ma tlaqna ma poġġa u ħadna ritratt il-kru kollu wieħed wieħed miegħu jiġifieri u kellimna. U mbagħad meta illandjajna Ruma kien talabna għall-microfon għax dik kienet l-istajl tiegħu jiġifieri u qabad il-microfon u għamel diskors ta' ringrazzjament lill-ekwipaġġ u l-Air Malta. Dan huwa il-flight envelope ta' titjira fuq anka hemm xi noti fuq wara li konna ktibna waqt it-titjira stess, jiġifieri il-messaġġi li l-Papa ddilna biex ngħaddu lill-istat ta' Malta u l-istat ta' l-Italja billi konna qegħdin intiru fuq l-ispazju tagħhom. U dan il-logbook tal-istess titjira bil-ħin u d-dettalji kollha. Tagħna midalji ta' żjara li kienu magħmul jien apposta għaż-żjara jiġifieri fihom id-data fuqhom u il-wiċċ tal-Papa. Kien rat ħajr kbir lej l-Air Malta u l-impjegati tagħha. Kienu nur kbir għalija u għall-Linja Nazzjonali ta' Malta jiġifieri li saret din it-titjira u ġarrejna il-Papa li kien tant għall-qalb il-poplu Malti. Settembru 1990, erba' xhur biss wara l-ewwel żjara, Papa Ġwan Pawlu jerġa' jinżel Malta għal ftit ħin biss fi triqtu lejn l-Afrika. Ħdaxir sena wara, fl-2001, appuntament ieħor tal-Papa f'Malta. Meta kienet ġi Malta l-aħħar darba. U meta niżel mill-skala tal-avjuplan, għad dan niden sejmu kif idejja. Però malli beda jara n-nies, malli beda jara l-folla, ċiftija. Din id-darba l-Papa jivvjaġġa minn Damasku sa Malta, fuq il-passi tal-vjaġġ li għamel San Pawl 2000 sena ilu. Il-Papa ma jisibx il-Maltemp li sab San Pawl, iżda jisib ir-rieħ. L-anta din iż-żjara hija quddiesa fuq il-Fosos tal-Furjana u l-Maltin iżommu dan l-appuntament. Amen. U miegħek ukoll. Waqt din il-quddiesa, għall-ewwel darba fl-istorja ta' Malta, il-Papa jiddikjara 3 Maltin bħala beati fuq artna stess. Marija Adeodata Pisani, Nazio Falzon u Dun George Preka. Jiena postulatur tal-kawża ta' Dun George Preka, u allura nista' nixet direttament li Monsignor Giuseppe Merċiqa talab l-Santa Sede
biex tiġi applikata liġi li kien għamel Giovanni Paoluttini. Giovanni Paoluttini kien għamel liġi fl-1983 li kienet tagħti proċeduri ġodda biex isiru l-kawżi tal-qaddisin, fosthom kien hemm liġi li tajt li il-pajjiżi li m'għandhomx qaddisin kanonizzati jingħataw preferenza. U allura Monsieur Giuseppe Marcio, l-Arċisqof ta' Malta, talab li din il-ħaġa tiġi applikata lina fil-kawża ta' Don George Preca. Il-Papa iffirma bidu stess rip il-firma ta' Monsieur Ciqa u din litra inaddiet lill-Kongregazzjoni tal-Kawżi tal-Qaddisin. Kieku ma nataġ preferenza kien ikonna biex tibda tiġi studjata jkonna nistennew bejn 10 u 12-il sena għax dak kien il-kju. Mbagħad peress li il-kawża ta' Don George waslet għas-sena 2000 kienet kważi lesta, bekk ukoll inġibdu l-oħrajn, il-kawża ta' Nazio Falzon u l-kawża ta' Maria Deodata Pisani ingħataw ukoll imbuttatura l-quddiem biex jaslu flimkien għal vjaġġ tal-Papa u jiġi beatifikati flimkien ħaġa sabiħa ħafna fid-9 ta' Mejju 2001. Din l-aħħar żjara f'Malta ma ddumx wisq. Iżda tħalli ħafna memorji. Ifaċi Marika. U l-poplu iktar ħabbu, għax il-poplu mbabbeda jara li minkejja tbatija li kien għaddej minna dal-bniedem, xorta kienet isib ħin li jmur jitħallat mal-popli tad-dinja. Wara li ġijaw Malta u kena l-okkażjoni li l-taqgħu miegħu, mbagħad kien meta konna ngħidu lexina l-ewwel ma kont ngħidu santi ta' aħna minn Malta, l-ewwel kelma li kont ngħidlu. Kien jgħid li Malta, Malta issa għandi tifkiriet sbieħ iktar tagħha x'issa ġejt Malta. Il-Malta, il-Papa nkludija wkoll fil-messaġġi li kien jagħti fil-fest il-kbar f'ħafna lingwi. L-ewwel Papa li beda jagħti l-messaġġ bil-Malti. Alla Malta così vicina a noi. Lei Italia al popolo collo ta Malta uta audes. Imma kien jirnexxielu jgħidha u kien jgħidha jiftijam sew kif kien jgħidha li tkun sabiħ ammes. Malta laqatu għax kien iħobb jiltaqa' man-nies. Nies ta' kull ġens, nies ta' kull età. Imma kien iħossu għal qalbu l-aktar maż-żgħażagħ. Setu vivi con i giovani, tu dovrai diventare anche giovane. Minkejja l-età u l-mart, Ġwan Pawlu baqa' żagħżugħ sal-aħħar. Minkejja li kien marit, minkejja li bdiet tonqsu l-enerġija. Meta inti tiqgħed f'daqqa waħda tiġi limitat f'dak li qed tagħmel, ikollok insight tibda tinduna li inti m'għadekx tiffunzjona kif kont. Meta titkellem ma' pazjenti li għandhom il-Parkinsons jibdew jindunaw li filli kienu jistgħu jagħmlu kollox filli jgħidlek ara kif spiċċajt jien ara fiex waqgħid. Dalwaqt nitkellmu dwar il-marda twila ta' Carol Wojtyla. Nitkellmu wkoll dwar il-mewt u l-beatifikazzjoni tiegħu. Iżda qabel nifqu, la qed nitkellmu fuq il-beati, tajjeb niftakru li hu nnifsu meta kien Papa, mhux li tliet Maltin biss għamel beati, imma bel-beati u qaddisin aktar mill-papiet kollha ta' qablu f'daqqa. Papa Giovanni Paolo it-tieni kellu mħabba kbira lil Madre Teresa. U hekk ukoll, evidentement, kien hemm simpatija kbira bejn it-tnejn. U ma kien jirrifjutala xejn darba minnhom qaltlu jiena rrid xi ħaġa għalla x'inhi, almenu nafu mill-biografiji pubblikati anke mix-xhieda qrib tagħha. Qaltlu nixtieq li fil-Vatikan tiftaħ post biex il-fqar ikollhom minn fejn jieklu u fejn jorqdu billej jekk ma jkollhomx fejn jorqdu.
U dawn ovvjament in-nista madwaru ħaduqata, il-Papa ma qalix le għalilha naħseb fuqha. Għalklu nerġa' niġi għar-risposta ta'. U ir-risposta kienet iva. U fil-fatt, fil-kantuniera tal-post fejn naħdem jien, Pjazza del Sant'Offizio, hemm post id-Dono di Marija li għandu bieb mill-fruntiera tal-Vatikan, bieb li għati għall-Italja, mhux il-bot minn San Pietru għax qegħdin dejjem il-Vatikan. U fejn hemm fil-għaxija ikun hemm kju tarġiel fejn jitqassam l-ikel b'xejn mis-sorijiet ta' Madre Teresa u billejn ikun hemm xi nisa li jordu hemmhekk għax ma jkollhomx fejn jordu, hemm jiġifieri dan il-post Dono di Marija li kienet xi ħaġa li talbet Madre Teresa lill-Papa Giovanni Paolo t-tieni u qalilha iva. Darba minnhom kien hemm inċident ħelu kien stedina biex tkellem lill-Sfijiet fis-Sinodu, kien hemm madwar xi 400 tisqof u arċisqof u kardinali u kienet ittajdilhom isma' aħna għandna bżonn Kattoliċi Qaddisin. Ma biex ikonna Kattoliċi Qaddisin li ikonna saċerdoti Qaddisin. Għaltinhom biex ikonna saċerdoti Qaddisin, irid ikonna Sfijiet Qaddisin. Għaltinhom biex ikonna Sfijiet Qaddisin. Wieq waqfet, ħarset leħ, għalklu santità m'hemmx għalfejn inkompli. Li dettajlu li tikonna papa qaddis. U daħħak ovvjament ħada. Il-biografija ta' Karol Wojtyla, Ġwan Paolo t-tieni, tkompli dalwat. Ġwan Paolo t-tieni, papa marufi kien juża trażżin fiziku biex iħossu dejjem qrib it-tbatija ta' Kristu. Nafu Papa Giovanni Paolo t-tieni ġi li raqat mal-art. Kien jitlob wiċċu mal-art bidejh miftuħin. Naqraw ukoll li ġieli uża trażżin fiżiku fuq innifsu. Issa tgħidli da tajjeb, jekk tagħmlu dejjem bi gwida spiritwali u inti din l-ispiritwalità tħossha hemmhekk tkun fil-qdusija. Jekk inti tagħmilha għal pjaċir, dak jiġi dnub, jiġi mażokiżmu. Jekk inti tagħmilha għax inti obsessiv, dak jiġi mart. Jiena ċert li Papa Giovanni Paolo t-tieni jekk kien jagħmel din il-forma ta' trażin kien iktar biex iħossu viċin il-passjoni ta' Kristu. Papa Giovanni Paolo t-tieni it-tip ta' bniedem kif kien ma naħsibx li kien biex isir qaddis, iżda x'kien qaddis. U joqrob aktar lejn it-tbatija ta' Kristu meta taħkmu l-marda tal-Parkinson's. Kollok dek jgħidu la rigidity, ibbusija, bradykinesia, tibda ssibha diffiċli biex tiċċaqlaq, tremer, roda li hija waħda mill-features prinċipali, u jkollok anke jgħidu la postural instability, ġifieri il-pazjent ma jkunx jista' iżomm bil-wieqfaw. Biss hemm ħafna sintomi oħrajn, ġifieri mhux ma taffettwax hekk biss. Mbagħad iktar ma l-kundizzjoni tinfirex biex nagħmilha b'mod sempliċi, jidħlu mart ieħor maħax awtomatikament inti ħadd iġbed ftit depression maħax inti tibda tarak limitat f'dak li tagħmel, f'dak li tista' tagħmel u tqabbel ma' dak li kont tagħmel. L-ewwel darba onestament li rajni daqsxejn batut, tħoss dik il-Marija Santat lu r-raġel x'differenza minn meta kien ikellimna. Għax imbagħad konna bdejna niltaqgħu miegħu, meta laqas kien jgħid kelma. Meta ma kienx ħasra jista' jitkellem. U dik kont inħossha f'sa ta' qalb kbira għax hu irid jesprimi xi ħaġa miegħek. Ħalqu jkun qed jiċċaqlaq. Imma ma jkunx jista' jesprimi. Huwa xorta kien jagħmel l-almu tiegħu biex ikompli man-nies. Xi ftit jew wisq ħajkunu frustrati, żgur. Issa jiena ma nistax ngħid il-Papa Giovanni Paolo t-tieni kien iħossu frustrat, biss naħseb bħala bniedem qabbol jew qaddis, imma bħala bniedem żgur
xi forma ta' frustrazzjoni kien qed tabdu u kien iħossu li f'daqqa waħda minn dik l-enerġija kollha qed jiġi limitat għal dak li jippermettilu ġismu. Niftakru li fl-aħħar snin it-tron ta' Giovanni Paolo kien wheelchair. Kien wheelchair magħmul b'mod sabiħ, imma kellu r-roti u kienu jmexxuh. Dak kien it-tron tiegħu. Dik ix-xena tal-ajt il-kbir u anke l-għada Pasquetta fej jipprova joħroġ fuq it-tieqa jipprova jitkellem u jitlef il-paċenzja għaliex ma jistax, jixtieq jitkellem imma ma jistax. U hemmhekk kien immaġina anke l-mument fejn irrealizza li ma setax ikompli l-missjoni tiegħu mal-mulej ftit ijiem ħasebu biex isejjaħ lura. Fl-aħħar ġranet id-dinja mħasba fuq saħħet il-Papa. Sal-aħħar qed iżomm lid-dinja kollha. Id-dinja għexet miegħu l-agonija tiegħu. Is-sibt 2 ta' April 2005. Ftit wara 9:30 ta' filgħaxija. Santo Padre Giovanni Paolo II è tornato alla casa del Padre. Carol Wojtyla, Juan Paolo II, jaddi al-ħajja eterna. The leader of the Roman Catholic Church has died. He was 84 years old. Ftit kienu dawk il-momenti fl-istorja tal-umanità fejn madwar il-pjaneta kollha konta tissib nies jikbu għall-persuna. Mid-dinja kollha in-nies tmur Ruma biex issellimlu. Il-poplu tad-dinja kollha ħassitu immensament għax kellu ċerta umanità. Kellu ċerta umanità mingħajr ma trid, mingħajr ma trid tħossu jiġbdek hi. Għal-funeral jattendu nies minn reliġjonijiet differenti. U anke rrieħ jerġa' jkun hemm. Il-poplu preżenti juri x-xewqa li Juan Paolo jisir qaddis malajr. U l-għajta spontanja li ħarġet fil-funeral tiegħu santo subito ma kienitx għajta sempliċiment biex qed jintqal xi ħaġa, kienet għajta mill-qalb tal-poplu tad-dinja li hemm f'dal-bniedem li dak li jagħmel ressaq ħafna nies lejn il-fidi ta' Ġesu Kristu. Din l-għajta tasal. Fejn is-soldu l-Knisja tistenna 5 snin wara l-mewt biex tibda l-proċess, Papa Benedettu ippermetta li l-Knisja ma tistenniex u tibda l-proċess ta' beatifikazzjoni ta' Juan Paolo II immedjatament. Dispensavit a tempore quinque annorum expectationis post mortem servi di Ioannis Paoli II, summi pontificis. Dan id-dokument l-inġabar biex Papa Juan Paolo sar beatu. Papa Juan Paolo II isir beatu permezz tal-fejqan li twettaq fuq soru. Suor Marie Simon Pierre. Soru li bħalu kella l-marda tal-Parkinson's. Le 2 juin 2005, c'est le jour où j'ai été guéri, la nuit du 2 au 3. Ce qui est sûr, c'est que le 2 juin, au matin, j'étais complètement effondrée, épuisée et je n'en pouvais plus. C'est ce jour-là que je suis allée trouver Sœur Marie Thomas pour lui demander ma démission, du moins d'arrêter de tenir le service de maternité, puisque j'étais surveillante dans le service, avec beaucoup de membres du personnel à ma charge, un service de 44 lits de maternité. Ce qui devenait très très lourd. Et je lui ai dit, mais non, j'en peux plus, il faut que j'arrête, sinon le service ne peut plus tourner, je ne peux plus le faire avancer, ce n'est pas possible. Et elle m'a dit, mais non, continue, tiens bon. Je devais aller à Lourdes au mois d'août, tu n'es pas encore allée à Lourdes. Et elle a ajouté, Jean-Paul II n'a pas dit son dernier mot. Et c'est là où elle m'a demandé d'écrire le nom de Jean-Paul II sur un papier. Et
pour ne pas qu'on puisse m'observer lorsque j'écrivais, puisque je tremblais. Et c'est vrai que pour moi, c'était pas facile. Et elle m'a entendu une fois, je lui ai dit, mais non, mais tu sais bien que je peux plus écrire. Elle m'avait même proposé d'écrire de la main droite. Et je lui ai dit, mais ma main droite, je commence aussi à trembler. Et elle m'a dit, mais si, elle a insisté. Et donc, j'ai obéi, j'ai pris le stylo et j'ai écrit. Et donc voilà, j'ai écrit Jean-Paul II, mais c'était vraiment illisible. Lili Erichino no difficili. Lugier mai halisti strir. Zdalada filodu, tisbahodwa differenti al suor Simon Pierre. Et puis à 6 heures, nous avons l'oraison, un temps d'oraison à la chapelle avant l'Eucharistie. Je suis donc allée retrouver mes sœurs à la chapelle. Et en voulant partir à la chapelle, je me suis aperçue, parce que j'avais mon bras gauche qui était comme mort et qui restait vraiment le long du corps lors de la marche, il n'y avait plus ce balancement du bras. Je me suis rendue compte en partant que mon bras balançait. Il y a eu l'oraison, il y a eu l'Eucharistie, et à l'Eucharistie, j'avais la certitude que j'étais guérie. Filkasta ta sister, Sor Simon, li fiqed dak juri li kien hemm intervent jew divin bl-interċezzjoni ta' Papa Giovanni Paolo II, jew kellha m'għandni spjegazzjoni medika. Issa, l'hemm hemm spjegazzjoni medika, il-Knisja b'għajnuna ta' mhux tabib wieħed, issa diversi speċjalisti fl-istess qasab iddikjarat li dan kien miraklu. Iżda fl-opinjoni ta' ħafna. Il-ħajja ta' Papa Giovanni Paolo II kienet kollha kemm hi miraklu. Il-Papa Giovanni Paolo bniedem tan-nies, tan-nies u maħbub. L-imħabba kbira li ħabbew il-dan il-Papa n-nies, il-poplu kollu. Għax kienu jaraw l-umanità tiegħu. Il-bniedem li beda ħajja normali bħal ħadd ieħor, però spiċċa b'kobor. Spiċċa kbir ħafna u fuq kollox qaddis. Għadda minn żmien vera diffiċli, iżda għalkemm għadda minn ħafna toroq diffiċli, dejjem ħalla warajh triq iktar sabiħa u iktar faċli. Giovanni Paolo II kien ġbija sabiħa tar-rajt tajjeb li jagħti ħajtu għall-merħla tiegħu.